L-operaturi tat-tiġijiet u l-koppji ma jistgħux jibqgħu fil-għama dwar se jiġri minn Ġunju li ġej. Fis-sqarrija l-Kamra tan-Negozji Żgħar u Medji saħqet li huwa fatt magħruf li s-settur tat-tiġijiet intlaqat ħażin ħafna kawża tal-COVID-19. L-industrija u l-koppji li se jiżżewġu ilhom jgħixu f'inċertezza kbira minħabba l-posponimenti u kanċellazzjonijiet tat-tiġijiet tagħhom sa mill-bidu ta' din il-pandemija. Iċ-Chamber of SMEs qalet li dan is-settur riċentament kellu jingħala għal darb'oħra eżattament fl-istaġun l-aktar importanti għal dawn l-avvenimenti, bil-konsegwenza li wassal għal daqqa devastanti. Dan minbarra li dan is-settur kellu jinvesti aktar biex jikkonforma mar-restrizzjonijiet u jibqa' ġġornat b'mod kostanti u jkun ippreparat għal meta jkun jistgħu jerġgħu jsiru t-tiġijiet. Fid-dawl dan kollu, il-Kamra għan-Negozji Żgħar u Medji bħalissa tinsab diskussjonijiet mal-awtoritajiet konċernati sabiex immedjatament jittaffa l-impatt illi sofra dan is-settur. Dak li huwa magħruf s'issa hu li hemm ħsieb li t-tiġijiet jitħallew isiru mill-ewwel ta' Ġunju, iżda konferma definittiva qatt m'hemmx. Din l-inċertezza għal darb'oħra qed titfa' lil dan is-settur u lil koppji f'kajos hekk kif ma jafux eżatt se jiġri u x'restrizzjonijiet se jidħlu fis-seħħ. L-isqarrija tkompli tgħid l-esperjenza li l-awtoritajiet tas-saħħa kisbu matul is-sena li għaddiet tippermettilhom jistabbilixxu pjan ċar ta' se jkun permessibbli. Supposta li sal-ewwel ta' Ġunju Malta se tkun eqreb biex tintlaħaq il-herd immunity u għalhekk dan għandu jagħti iktar serħan il-moħħ. Iċ-Chamber of SMEs tisħaq li l-awtoritajiet tas-saħħa huma mitluba jindikaw b'mod ċar x'inhu l-fattur determinanti li fuqu qed jibbażaw li jerġgħu jibdew isiru t-tiġijiet.